Misteri tal-Tbatija, fl-isem tal-Missier u tal-Ibennu tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna, isma' t-talb tagħna, eħles għenna u wieqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Ibennu lill-Ispirtu Santu, kif kien fil-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti jomna, għalik isma' t-talb tagħna dak li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrinna dnubietna ħarisna minn-nar tal-infern. Kull ġenna l-irwieħ kollha wejn il dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. L-ewwel misteru, Ġesu Kristu għamel l-orazzjoni fl-Or tal-Ġetsemani. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-semek da fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, ħafrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u l-addaħannix fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kibbir kinti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kibbir kinti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kibbir kinti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kibbir kinti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kibbir kinti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kibbir kinti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kibbir kinti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kibbir kinti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kibbir kinti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kibbir kinti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missieru lill-Ibenu lill-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti jomna, għalik jisma' t-talb tagħna dak li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrinna dnubietna ħarisna minn-nar tal-infern, kull ġenna l-irwieħ kollha wejn il dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. It-tieni misteru sidna Ġesu Kristu kien ifraġellat. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, ħafrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u l-addaħannix fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kibbir kinti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kibbir kinti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kibbir kinti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kibbir kinti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kibbir kinti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kibbir kinti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kibbir kinti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kibbir kinti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kibbir kinti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen.
Slim għalik Marija, bil-grazzja memlija l-mulejmija kien birkinti fost il-nisa għambirek il-frott tal-ġuftijek ġesu. Għaddisa Marija Malla t-lopalina midinbin issaw fissija tal-mewtana għammen. Gloria l-missir u l-liben u l-spiritu s-santu, kif kim il-bidu issaw dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem għammen. Marija Santissima urina li jinti jomna, għalik jisma tal-btana dak li twilet għalina u rritikum b'nidem bħanna. U ġesu tija jaxfrinna d-nubietna ħarisna minn-nar tal-infern Kull ġenna l-erwih kolla u għajn il-dawk li daktar għandhom bżon tal-ħnina tijak. It-tielet misteru sidna ġesu Kristu kien inkurunat biex xewk. Missierna li jinti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li tritint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kull jum għatina l-lum, għafrinna d-nubitna bħal ma naħfru l-minuħati għalina u la d-daħannix fit-tġrib izdeħlisna mid-deni għammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birkinti fost il-nisa għambirek il-frott tal-ġuftijek ġesu. Għaddisa Marija Malla t-lopalina midinbin issaw fissija tal-mewtana għammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birkinti fost il-nisa għambirek il-frott tal-ġuftijek ġesu. Għaddisa Marija Malla t-lopalina midinbin issaw fissija tal-mewtana għammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birkinti fost il-nisa għambirek il-frott tal-ġuftijek ġesu. Għaddisa Marija Malla t-lopalina midinbin issaw fissija tal-mewtana għammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birkinti fost il-nisa għambirek il-frott tal-ġuftijek ġesu. Għaddisa Marija Malla t-lopalina midinbin issaw fissija tal-mewtana għammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birkinti fost il-nisa għambirek il-frott tal-ġuftijek ġesu. Għaddisa Marija Malla t-lopalina midinbin issaw fissija tal-mewtana għammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birkinti fost il-nisa għambirek il-frott tal-ġuftijek ġesu. Għaddisa Marija Malla t-lopalina midinbin issaw fissija tal-mewtana għammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birkinti fost il-nisa għambirek il-frott tal-ġuftijek ġesu. Għaddisa Marija Malla t-lopalina midinbin issaw fissija tal-mewtana għammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birkinti fost il-nisa għambirek il-frott tal-ġuftijek ġesu. Għaddisa Marija Malla t-lopalina midinbin issaw fissija tal-mewtana għammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birkinti fost il-nisa għambirek il-frott tal-ġuftijek ġesu. Għaddisa Marija Malla t-lopalina midinbin issaw fissija tal-mewtana għammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birkinti fost il-nisa għambirek il-frott tal-ġuftijek ġesu. Għaddisa Marija Malla t-lopalina midinbin issaw fissija tal-mewtana għammen. Gloria l-missir u l-liben u l-spiritu s-santu, kif kim il-bidu issaw dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem għammen. Marija Santissima urina li jinti jomna, għalik jisma tal-btana dak li twilet għalina u rritikum b'nidem bħanna. U ġesu tija jaxfrinna d-nubietna ħarisna minn-nar tal-infern, kull ġenna l-erwih kolla u għajn il-dawk li daktar għandhom bżon tal-ħnina tijak. Ir-raba misteru sidna ġesu Kristu mobbi bis-salib. Missierna li jinti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li tritint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kull jum għatina l-lum, għafrinna d-nubietna bħal ma naħfru l-minuħati għalina u la d-daħannix fit-tġrib izdeħlisna mid-deni għammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birkinti fost il-nisa għambirek il-frott tal-ġuftijek ġesu. Għaddisa Marija Malla t-lopalina midinbin issaw fissija tal-mewtana għammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birkinti fost il-nisa għambirek il-frott tal-ġuftijek ġesu. Għaddisa Marija Malla t-lopalina midinbin issaw fissija tal-mewtana għammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birkinti fost il-nisa għambirek il-frott tal-ġuftijek ġesu. Għaddisa Marija Malla t-lopalina midinbin issaw fissija tal-mewtana għammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birkinti fost il-nisa għambirek il-frott tal-ġuftijek ġesu. Għaddisa Marija Malla t-lopalina midinbin issaw fissija tal-mewtana għammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birkinti fost il-nisa għambirek il-frott tal-ġuftijek ġesu. Għaddisa Marija Malla t-lopalina midinbin issaw fissija tal-mewtana għammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birkinti fost il-nisa għambirek il-frott tal-ġuftijek ġesu. Għaddisa Marija Malla t-lopalina midinbin issaw fissija tal-mewtana għammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birkinti fost il-nisa għambirek il-frott tal-ġuftijek ġesu. Għaddisa Marija Malla t-lopalina midinbin issaw fissija tal-mewtana għammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birkinti fost il-nisa għambirek il-frott tal-ġuftijek ġesu. Għaddisa Marija Malla t-lopalina midinbin issaw fissija tal-mewtana għammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birkinti fost il-nisa għambirek il-frott tal-ġuftijek ġesu. Għaddisa Marija Malla t-lopalina midinbin issaw fissija tal-mewtana għammen.
Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimbirk inti fost n-nisa għambirek il-frott tal-ġuftijek ġesu. Għaddisa Marijom Malla t-lopalina mid-imbin issaw fissija tal-mewtana għammen. Gloria l-missiru l-libenu l-spiritu s-santu, kif kim il-bidu issaw dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem għammen. Marija Santissima urina li jinti jomna, għalik jisma tal-btana dak li twilet għalina u rritikum b'nidem bħanna. U ġesu tija jaxfrinna d-nubietna ħarisna minn-nar tal-infern, ħulġenna l-erwih kolla u għajn il-dawk li daktar għandhom bżon tal-ħnina tijak. Il-ħames misteru sidna ġesu Kristu ġimislu fuq is-salib wara t-letzija ta' agunija miet. Missirna li jinti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li tritint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum, ħafrinna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħannix fit-tġrib izdeħlisna mid-deni għammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimbirk inti fost n-nisa għambirek il-frott tal-ġuftijek ġesu. Għaddisa Marijom Malla t-lopalina mid-imbin issaw fissija tal-mewtana għammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimbirk inti fost n-nisa għambirek il-frott tal-ġuftijek ġesu. Għaddisa Marijom Malla t-lopalina mid-imbin issaw fissija tal-mewtana għammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimbirk inti fost n-nisa għambirek il-frott tal-ġuftijek ġesu. Għaddisa Marijom Malla t-lopalina mid-imbin issaw fissija tal-mewtana għammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimbirk inti fost n-nisa għambirek il-frott tal-ġuftijek ġesu. Għaddisa Marijom Malla t-lopalina mid-imbin issaw fissija tal-mewtana għammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimbirk inti fost n-nisa għambirek il-frott tal-ġuftijek ġesu. Għaddisa Marijom Malla t-lopalina mid-imbin issaw fissija tal-mewtana għammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimbirk inti fost n-nisa għambirek il-frott tal-ġuftijek ġesu. Għaddisa Marijom Malla t-lopalina mid-imbin issaw fissija tal-mewtana għammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimbirk inti fost n-nisa għambirek il-frott tal-ġuftijek ġesu. Għaddisa Marijom Malla t-lopalina mid-imbin issaw fissija tal-mewtana għammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimbirk inti fost n-nisa għambirek il-frott tal-ġuftijek ġesu. Għaddisa Marijom Malla t-lopalina mid-imbin issaw fissija tal-mewtana għammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimbirk inti fost n-nisa għambirek il-frott tal-ġuftijek ġesu. Għaddisa Marijom Malla t-lopalina mid-imbin issaw fissija tal-mewtana għammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimbirk inti fost n-nisa għambirek il-frott tal-ġuftijek ġesu. Għaddisa Marijom Malla t-lopalina mid-imbin issaw fissija tal-mewtana għammen. Gloria l-missiru l-libenu l-spiritu s-santu, kif kim il-bidu issaw dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem għammen. Slim għalik Sultana, om tal-ħnina, ħajja ħlewa u tamatana, slim għalik. Lilek inajtu għali xaħna t-turfnati u li teva, lilek nitnedu għahna li nibku u nolfu f'dan il-witta dmuħ. Ejja mela fukata tana, tawarlina dawk lajnejti jak tal-ħnina, urina wara dan it-turfnament li l-ġessu frottin birek tal-ġuftijek, uħanina, opija, uħelwa Verġni Marija. Tlopalina għaddi sommalla biex ikun jistoqinna dak li wedna Kristu. Skont il-fema tal-Papa. Missirna li jinti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li tritint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum, ħafrinna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħannix fit-tġrib izdeħlisna mid-deni għammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimbirk inti fost n-nisa għambirek il-frott tal-ġuftijek ġesu. Għaddisa Marijom Malla t-lopalina mid-imbin issaw fissija tal-mewtana għammen. Gloria l-missiru l-libenu l-spiritu s-santu, kif kim il-bidu issaw dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem għammen. Għall-irwieħ ta' purkatorju, għatijom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem, id-dawl ta' dejjem jiddi fuqom jistruħu ma' fil-paċi għammen. Litanija tal-Madonna, mulej ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina, Kristu ismana, Kristu il-qat tal-btana, Missir eternalla henna lina, ibenalla li fdejt id-dinja henna lina, Spiritu Santu alla henna lina, Trinita Qaddisa alla wieħed henna lina, imqazza Marija itlopa lina, imqazza Malla itlopa lina, imqazza xebba ta' ġbejbiet itlopa lina, om ta' Kristu itlopa lina, om il-Knisja itlopa lina, om tal-Grazzja talla itlopa lina, om l-Iżjed Safja itlopa lina, om l-Iżjed Nadifa itlopa lina, om muxebba itlopa lina, om blateba itlopa lina, om li tistħuq l-imħabba itlopa lina, om tal-Aġeb itlopa lina, om tal-Parir it-Tajjeb itlopa lina, om ta' min ħalaqna itlopa lina, om ta' min salvana itlopa lina, xebba kullok għaqal itlopa lina, xebba li tistħuq kull qima itlopa lina, xebba li tistħuq
kull fuħrija itlob għalina, xebba kollok seta itlob għalina, xebba kollok ħnina itlob għalina, xebba dejjem marbuta ma' Alla itlob għalina, mera tal-qdussija itlob għalina, tron tal-erf itlob għalina, bidu tal-ferħ tagħna itlob għalina, amara tal-Ispirtu Santu itlob għalina, amara ta' kull grazzja itlob għalina, amara ta' kull tiba itlob għalina, warda mistika itlob għalina, torri ta' David itlob għalina, torri tal-Avorju itlob għalina, dar tad-deb itlob għalina, arka tar-rabta l-ġdida itlob għalina, bib tas-sema itlob għalina, kewba ta' filgħodu itlob għalina, saħħa tal-morda itlob għalina, ken tal-medinbin itlob għalina, faraġ tal-imniktin itlob għalina, għajnuna tal-insara itlob għalina, sultana tal-anġli itlob għalina, sultana tal-patriarki itlob għalina, sultana tal-profeti itlob għalina, sultana tal-apostli itlob għalina, sultana tal-martri itlob għalina, sultana tal-konfessuri itlob għalina, sultana tal-verġni itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha itlob għalina, sultana mnisna minn l-ewwel teba itlob għalina, sultana mtella s-sema itlob għalina, sultana tal-rużarju mqaddes itlob għalina, sultana tal-familja itlob għalina, sultana tal-paċi itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħidnu bit-tad-dinja aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħidnu bit-tad-dinja ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħidnu bit-tad-dinja ħenna lina. O Alla, li liben il-waħdini tijak bil-ħajja il-mewtu l-qawmin tijaw għalanna l-premju tal-ħajja ta' dejjem. Għatina nitolbuk li aħna li naħsbu fil-misteri ta' rużarju mqaddes tal-Verġni Marija nimxu fuq kull ma fihom u naqalgħu kull ma jwiedu bi Kristu Sidna. Amen. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen.